Il-Prim Ministru Lorenz Gonzieti li ma jafx li l-kumpanija valuta fl ta' commissions fil beħta ta' li l-Ena Malta raġet ħadet kontrattiħor il-ġimali għaddit minn istess korporazzjoni. Mal-ħames wara li l-editur manġerjali tal-Media Today Sejvjer Balzan zvela li l-kumpanija trafigura għada kif raġet ħadet kontrattiħor mill Malta Lorenz Gonzi dikjara li huwa kien għadu ma sema xejn dwar dan. Prim-ministru, Sefir Balzan dal-ħodu remarka li il-kumpanija -il u z-zet -ze, li għatin xtara minn għanda għadu kif kienem kontrat li ġif firmat il-ġomali għaddit inti ser tagħmel fuq din il-kwistjoni. Ma naf’xej fuq din wieħed jara l fatti u ma mbagħad wieħed jikommenta. Intant it-tnejn firodu l-ġurnalisti staqsew ukoll il-Prim Ministru jekk jikkonfermax li l-Gvern kien jirċiva twissija minn qabel biex Frank Sammut, il-persuna illi kienet jirċiv l commissions minn trafigura figura, ma jinħatarx fuq il-bord tal enemal tal jixtri Il-Gvern iżda ma tax din it-twissija u ħatar l Sammut xorta waħda. Iżda, f'dan il-kas ukoll, Lorenz Gonzi qal il ma setax jikkonferma dan. Le, ma konfermax daw dettalji li ma